a journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Jew ninġabru għal dan il-mument ta' talb, insellem il-daw kollha li qegħdin iseguna. Illum xtaqt li f'dil-qudiesa nitolbu b'mod speċjali għal Maltin kollha li jinsabu barra minn Malta biex jirċievu kura medika. Nitolbu għalihom għal-fejqan sħiħ u fejqan ta' malajr, fil-waqt li wkoll ninkludu lill-familjari tagħhom li qegħdin jakkumpanjawhom. Jew għalhekk fil-bidu ta' dan il-mument ta' talb naħsbu fin-nuqqasijiet tagħna, nitolbu maħfra lil Alla u ngħidu flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti. Jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emin u billi ħallejt mirijiet tija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqaddsa Marija Dejjem Verġni, l-Anġli u l-Qaddisien kollha lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Ħares lejna u Alla li taħlaq u tmexxi kollox u għatina li naqduk b'qalbna kollha biex inġarbu l-qawwa tal-ħnina tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Ħuti, bħalma l-ġisem hu wieħed u fih ħafna membri, u l-membri kollha tal-ġisem għad li huma ħafna jagħmlu ġisem wieħed, hekk ukoll Kristu. Għax aħna wkoll il-koll tammidna fi spiritu wieħed biex nagħmlu ġisem wieħed, sew Lut, sew Griegi, sew il-sira, sew ħilsa, u l-koll xrobna minn spiritu wieħed. Issa il-ġisem mhuwiex membru wieħed, imma magħmul minn ħafna membri. Intom il-ġisem ta' Kristu u kull wieħed minnkom membru tiegħu. Lil xi ħud Alla qiegħdhom fil-Knisja fl-ewwel post bħala apostli, it-tieni bħala profeti, it-tielet bħala għalliema, u mbagħad id-don tal-mirakli, u mbagħad id-don tal-fejqan, l-għajnuna, it-treġija u d-don ta' ilsna diversi. Jaqgħu il-koll apostli, il-koll profeti, il-koll għalliema,
il-koll bid-don tal-mirakli, il-koll għandhom id-don tal-fejqan, il-koll jitkellmu bil-sna, il-koll ifissru, intom ħabirku għad-doni ola. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lilha. Aħna il-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Flimkien, aħna il-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Għajtu bil-ferħ lil-mulej, nies kollha tal-art. Bdu bil-ferħ lil-mulej. Idħlu qudiemu bana ferrieħi. Flimkien, aħna il-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Kunu għafu li Jahwe u Alla u ħalaqna u aħna tiegħu. Aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Flimkien, aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Idħlu bana ta' ħajr mill-bibien tiegħu, bit-tifħir fil-btieħi tat-tempju tiegħu. Roddulu ħajr u birku ismu. Flimkien, aħna il-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Profeta kbir għam fostkom u Alla sar il-poplu tiegħu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu mar f'belt jisimha Najn u marru miegħu id-dixxipli tiegħu u kotra kbira ta' nies. Kif wasal qrib il-bieb tal-belt, kienu qegħdin iġorru wieħed mejjed li ommu mara armla ma kellix ħliefu u magħha kien hemm ġmielu ta' nies mill-belt. Kif ra l-mulej tħassara u qalilha, tibkix. Resaq u mess it-tebut. Dawk li kienu qegħdin jerfgħuh waqfu. U qal, żagħżugħ, qiegħed ngħidlek qum. U l-mejjed qam bil-qiegħda u beda jitkellem. U Ġesu taħ lill-ommu. In-nies kollha tkexkxu bil-biża' u bdew jagħtu glorja lil Alla u jgħidu, profeta kbir qam fostna u Alla żar il-poplu tiegħu. U dan il-kliem li qalu xteret mal-lutija u dawk li nħawi kollha. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Hekk il-kelma li smajna llum, speċjalment l-ewwel qari, iġġalna nagħmlu l-mistoqsija. Jien bħala nisrani, bħala nisranija, x'inhi s-sejħa li Alla jrid minni? Fil-ewwel qari li smajna llum għandna fil-Knisja fl-ewwel post Alla jsejjaħ il dawk li huma apostli. L-apostli mhumiex biss dawk li huma il-Papa, l-Isqfijiet, is-Saċerdoti, imma l-apostli huma dawk kollha li għandhom responsabbiltà ta' tmexxija, ta' treġija. Kollha ikunu attenti biex jaraw l-Ispirtu ta' Alla x'qiegħed jgħidilhom għal kull deċiżjoni fil-ħajja ta' kuljum. Speċjalment dawk id-deċiżjonijiet illi jinvolvu nies oħrajn, persuni oħra. U allura jista' jkun li anki uħud minna għandhom ukoll din is-sejħa tat-treġija li tieħu ħsieb, li tkun responsabbli, li tmexxi.
Isemmi wkoll l-ewwel qari dawk imsejħin bħala profeti. Il-profeta mhuwiex dak li jaqra l-futur. Il-profeta jasal biex jantiċipa l-futur għax tant huwa ħaġa waħda mal-mulej li l-kelma tiegħu mhix tiegħu imma tal-mulej. Ara l-mulej jista' jantiċipa l-futur. Il-mulej jista' jagħti kelma lil xi ħadd tax jista' jiġri jekk il-bniedem pereżempju ma jinbidilx, jekk il-bniedem jibqa' jwebbes rasu, jekk il-bniedem allura ma jirranġax l-imġieba tiegħu. Għax għal kull ħażen hemm il-konsegwenzi. Ovvjament anki għat-tajjeb hemm il-konsegwenzi u jittieħed ukoll u jitkattar ukoll. U allura jien jista' nkun ukoll qed ngħix il-ħajja nisranija għax għandi din is-sejħa profetika. Profetika mhux għax naqra il-futur, imma xi nwassal il-kelma ta' Alla lin-nies ta' madwari bl-iktar mod sempliċi u sod. U iktar mal-kelma li nwassal tkun parti mill-ħajja tiegħi għax ngħixha jien ukoll, iktar se jkollha awtorità, iktar se jkollha impatt qawwi u tajjeb f'min jirċiviha, f'min les biex jilqa' din il-kelma ta' Alla. U l-qari wkoll itina it-tielet mod, it-tielet sejħa bħala għalliema. Bħalissa biex jiraq illi nitolbu wkoll għall-għalliema kollha u l-istaff li jkunu involuti fl-iskejjel li waslu biex jiftħu dal-waqt. Nitolbu għalihom għaliex l-għalliema wkoll għandhom responsabilità u sfida kbira, mhux biss biex iwasslu il-kontenut tas-suġġett tagħhom, imma biex iwasslu wkoll din ix-xhieda nisranija, din il-ħajja tagħhom bil-valuri li huma jgħixu. L-għalliem ma jagħtikx biss il-kontenut, imma jagħtik ukoll il-mod kif tgħixu, il-mod kif tapplikah, il-mod kif jiswilek ta' ġid fil-ħajja ta' kuljum. U allura biex xieraq illi aħna wkoll nagħmlu l-mistoqsija. Forsi aħna wkoll imsejħin biex inkunu għalliema. U mhux l-għalliema biss tal-iskejjel, huma għalliema. Kull bniedem jista' jgħallem lil ħaddieħor. Saħansitra anki tifel żgħir jista' jgħidlek kelma u jkun qed jgħallmek ħafna permezz tal-kelma li jkun qallek. U allura kemm aħna miftuħin biex nisimgħu dan it-tagħlim li qed jasal minn għand diversi nies. Dawn it-tliet sejħat li jsemmew fl-ewwel qari li mbagħad il-mulej magħhom jagħtina id-doni, il-kwalitajiet li għandna bżonn biex inwettquhom. Meta ngħidu iva lill-mulej, ma dik l-iva għal dik is-sejħa jingħatalna pakkett ta' grazzji, pakkett ta' doni illi nistgħu nutilizzawhom biex inwettqu l-missjoni tagħna aħjar u sew. Billi tagħna s-sejħa li għamlilna l-mulej, nitilfu dak il-pakkett ta' grazzi, nitilfu dawk id-doni u l-mulej ikollu jgħaddihom lil xi ħadd ieħor, lil min lest jgħid iva għas-sejħa li jkun qiegħed jagħmel lill-bniedem. U allura aħna wkoll f'din l-armonija flimkien li naħdmu forsi ma nagħmlux il-miraklu li jagħmel Ġesu fil-Vanġelu meta qajjem il dak iż-żagħżugħ. Imma meta ngħix sew il-ħajja nisranija tiegħi jissejħa lil mulej qed jagħtini fil-ħajja ta' kuljum, jien ukoll nista' ngħid lin-nies ta' madwari żagħżugħ qiegħed ngħidlek qum. Mhux inqajjem mill-mewt fis-sens il-mejjed jirxoxta, imma li nagħti kuraġġ li bil-kelma tiegħi jien nagħmel kuraġġ il ħaddieħor li qed jaqta' qalbu, li qed iħossu mwarrab, li mhux qed jara skop fil-ħajja bħalissa. Aħna wkoll imsejħin biex nirxu xtaw dak it-tajjeb fl-oħrajn. Aħna wkoll imsejħin biex nikkoreġu b'imħabba anki l-ħażin fl-oħrajn. Dan ukoll huwa mod ieħor kif nistgħu nagħmlu aħna illi aħna nkunu qegħdin inqajmu l-bniedem mill-miżerja jew mis-sitwazzjoni diffiċli li jkun jinsab fiha. Ejjew għalhekk nieħdu xi ftit minn dawn ir-riflessjonijiet li qsamna flimkien biex is-sejħa nisranija ngħixu aħjar, biex inkunu iktar maqgħudin mal-mulej ħalli l-grazzja ta' Alla tgħaddi lejn l-oħrajn permezz tagħna. Ikun imfaħħar dejjem Ġesu Kristu. Dejjem ikun imfaħħar.
Ejjew issa inresqu t-talb tagħna sabiex ir-rajja tal-Knisja jsibu fil-għaqda tagħhom ma' Kristu l-għajn tal-fidi u l-għotja tagħhom infushom lill-oħrajn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sabiex il-missirijiet tal-familji tagħna fuq ix-xebħ ta' Alla l-missier ma jifirdu qatt l-awtorità mill-imħabba. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sabiex l-iltiema u r-rumu li sibu fil-komunità nisranija kien u ħafna mħabba. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sabiex din l-Ewkaristija tkun it-tifħir tagħna lill-missier li ma jibnu Ġesu iżur ta' kuljum lill-poplu tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U Alla salvazzjoni ta' min jittama fik għamel it-tifħir tiegħek jidwi fl-art u fis-sema. Talli battilna lill-ibnek Ġesu Kristu Sidna biex isalvana, infaħruk li miegħek u jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Tolbuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Ħenna lina mulej u isma' t-talb tagħna ilqa' bittieba dawn l-offerti tal-qaddija tiegħek biex l-offerta li għal ġieħ ta' ismek saritlek minn kull wieħed u waħda minnha tkun tiswa s-salvazzjoni ta' kulħadd. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewit. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħa il-ħobs, ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħa il-kalċi, reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall maħfra ta' dnubiet.
Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Inroddulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u mid-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu mal-isqfijiet u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ftakar ukoll fil-persuni li qed nitolbu għalihom b'mod speċjali dawk li qegħdin jirċievu kura medika barra minn Malta, għalihom għall-fejqan tagħhom u għall-familjari li qed jakkumpanjawhom. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqaddsom Malla Marija, mal-Apostli, mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien bil-qalb ngħidu t-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid inti kif is-semek da fl-art, ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw l-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-salbna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħarisx lejn nubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenin dawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf, mulej. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħek, iżda jgħid biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għamil mulej li jid-don tas-sema li rċevejna jaħdem bil-qawwa tiegħu fir-ruħ u fil-ġisem tagħna u li f'kull ma nagħmlu imexxina dejjem hu u mhux is-sensi tagħna. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Inbirku il-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Illum kien moment ieħor importanti f'mixja li bdejna issa dejja madwar dawn l-aħħar 4 snin fejn qed nippruvaw li daw kollha li b'xi mod għandhom x'jaqsmu mal-vokazzjonijiet nippruvaw li naħdmu iktar flimkien u li anke nippruvaw li l-ewwel aħna stess nirċievu daqsxejn formation u flimkien nippruvaw naqraw is-sinjali ta' żminijiet. Hemm diversi forsi sfidi ġodda manka opportunitajiet li rridu nagħtu iktar kasom. Fost l-oħrajn issemmit ħafna pereżempju l-lingwa li aħna rridu nużaw jew li nbidlu biex nikkomunikaw iktar ma' dawk li minnhom il-mulej se jkun qed isejjaħ li nifhmu anke l-kuntest u l-kultura li huma jgħixu fih u li naraw ukoll kif nistgħu naħdmu iktar flimkien. Hekk jidher li forsi din fil-passat ma kienx qiegħda ssir biżżejjed u issa jsuqbilna flimkien li tajjeb li aħna naħdmu flimkien kollha kemm aħna għaliex flimkien ukoll nkunu xhieda tajba għal dawk li l-mulej qiegħed isejħilhom għal din il-ħajja partikolari din is-sejħa partikolari hekk huma hopefully b'dik ix-xhieda li jaraw jitħajru wkoll li jgħidu iva s-sejħa li qed jagħmlilhom il-mulej. We were talking about vocation in the Church of Malta. Vocation we always talk about not just priests and religious, but also vocation to married life, to the single life, how we can follow Jesus more closely. And I just saw so much enthusiasm among the religious to work together, to do better, to learn how to communicate with the newer generations, with the younger generations, and to really bring God into their lives and to serve the church and the local community.
Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, Alla tagħna isma' it-talb tagħna, Ġesu twilet għalina u rid ikun l-iben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tgħammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritin kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull denja amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik jisma' it-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rid ikun l-iben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru lill-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull denja amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna li kisma it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl meta qsidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma nafru lil minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina midinbin,
issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna lik jisma jittalb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru ta' tbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dubietna bħalma nafru l-minuħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżaħlisna minn kull denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija, Malla tlopalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija, Malla tlopalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija, Malla tlopalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija, Malla tlopalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija, Malla tlopalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija, Malla tlopalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija, Malla tlopalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija, Malla tlopalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija, Malla tlopalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija, Malla tlopalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna lik jisma jittalb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dobietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżaħlisna minn kull denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija, Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija, Malla tlopalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija, Malla tlopalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija, Malla tlopalina midinbin,
issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti jomna għalik isma' it-talb tagħna. Ġesu twilet għalina rid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina. Slima lik Sultana, tal-ħniena, ħajja l-ewwa tama tagħna. Slima lik lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li tritint kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dobietna, bħalma nafru lil-minu ħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju, għatihom o mulej, il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Litanija. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt talb tagħna. Kristu il-qatt talb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kullok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull fuħrija. Itlob għalina. Xebba kullok seta. Itlob għalina. Xebba kullok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf.
Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri tal-Avorju, Itlob għalina. dar tad-deb, Itlob għalina. arka tar-rabta l-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tar-Rużarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja, Ħenna lina itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jissoqinna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa tagħlla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna il-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbierek Alla. Imbierek l-isem imqaddis tiegħu. Imbierek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem. Imbierek l-isem ta' Ġesu. Imbierek l-qalb qaddisa tiegħu. Imbierek id-dem għażiż tiegħu. Imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal. Imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbierka l-kbira Omm Alla Marija Santissima. Imbierka l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha. Imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Omm. Imbierek San Ġusepp arus kastismu tagħha. Imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.